L-erba fetħu n-nomini tal-kandidati għall-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu bin-nomini jibqgħu miftuħin sa nhar il-Ħadd li ġej. F'dawn il-5 tiem il-kandidati kollha approvati mill-partiti politiċi flimkien ma' dawk indipendenti jridu jresqu isimhom quddiem il-Kummissjoni Elettorali. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt qal li eventwalment imbagħad jiskatta l-proċess sabiex jiġu stampati l-polozz tal-vot li fuqhom il-poplu mistenni jimmarka l-verdett tiegħu. Propju jieħu 5 tiem hekk kif stipulat fil-liġi. Wara dik il-ġurnata jkun hemm ġurnata fejn il-partiti jistgħu jdaħħlu objection day, imbagħad ovvjament il-Kummissjoni Elettorali tkun qed tieħu d-deċiżjonijiet tagħha. Min hemm imbagħad nibqgħu sejrin sakemm il-Kummissjoni Elettorali tagħmel id-draft ballot papers, ikun l-ewwel draft u l-partiti politiċi jaraw u l-kandidati jkunu jistgħu jaraw jivverifikaw u jikkonfermaw id-dettalji tagħhom fil-polza tal-vot, imbagħad minn hemmhekk ovvjament nimxu sabiex jiġu printjati l-polozz tal-votazzjoni. Louis Gatt fakkar li kull min mhux se jkun jista' jivvota nhar is-Sibt 26 ta' Marzu għandu jmur jagħmel dikjarazzjoni ġuramentata sa 18 ta' Marzu f'nofsinhar biex ikun jista' jivvota fil-votazzjoni bikrija. Jista' jagħmlu dawn billi jmorru l-Kummissjoni Elettorali ġewwa Naxxar jiffirmaw dikjarazzjoni ġuramentata illi fis-26 ħajkunu jew rikoverati l-isptar jew nkella msefrin, imbagħad fit-19 ta' Marzu jkun is-Sibt bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' billej immorru jeżerċitaw id-dritt tal-vot tagħhom ġewwa Naxxar Trade Fair Grounds u dawk li huma reġistrati Għawdex ġewwa x-Xewkija Għawdex. Louis Gatt fakkar li kull min għandu xi problema relatata mal-proċess elettorali għandu jċempel l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 2090 1531 jew 2090 1528.